Il-Ministri Laburisti qed jibqgħu jiddefendu l-ġob ta' 37,000 euro fis-sena għal 10 sigħat xogħol fil-ġimgħa li jingħata lill-eks Ministru Laburista Chris Cardona. Dan hekk kif ġie żvelat lill-eks deputat mexxej tal-Labor Chris Cardona, l-istess Ministru li kellu jirreżenja wara l-kriżi politika li ħakmet il-Gvern ta' Joseph Muscat lura fl-2019 ingħata ġob ta' konsulenza mal-Ministeru għall-Edukazzjoni li ma ġob ingħatalu fuq insistenza tas-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti. Net News istaqsa lill-Ministru tal-Edukazzjoni dwar dan il-kuntratt fih dan il-Ministeru tiegħu u għaliex minn tant nies ġie magħżul Chris Cardona bil-Ministru jikkonferma li għalkemm ma kienx hu li ingaġġa lil Cardona xorta waħda jemmen li l-eks deputat mexxej tal-Labor għandu esperjenza. Il-Gvern għaliex ħadha r-riskju li minn tant nies il-Chris Cardona 36,000 fis-sena għal 10 sigħat xogħol fil-ġimgħa. Jekk wieħed iħares lejn dak it-tip ta' kuntratti hemm diversi kuntratti illi jingħataw anke fih dan l-istess Ministeru hemm diversi esperti li jagħtu il-kontribut tagħhom. Chris għandu anke esperjenza marbuta max-xogħol tiegħu li jagħmel fis-settur ekonomiku. Ma tinkwetax inti li jista' jkun joħorġu forsi xi stejjer oħra li jistgħu jtapnu l-Ministeru tiegħek? Ħallini wieġbek. Allura ċertu xejrid anke soċjo-ekonomiċi huma propju fir-rimit ta' dak il-kuntratt, fir-rimit ta' dal-persuna. Intant meta mistoqsi kien xafżat b'din id-deċiżjoni l-Ministru Grima evita għal kollox milli jwieġeb id-domandi tagħna u skomdu għall-aħħar saħaq li mhux ħajoqgħod jilab u jipponta swaba b'referenza għas-Segretarju Parlamentari ta' taħtu. Inti kont taf imma laqas din id-deċiżjoni. Jiena mhux ħanqogħdu nilagħbu l-lob illi waħħal f'dak u fl-ieħor hemm kuntratt illi huwa validu. Dak li seħħ juri kif il-faxxa estremista tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat ħatfet mhux biss il-kontroll tal-kwartieri Laburisti iżda wkoll it-tmexxija tal-pajjiż bil-Ministri spiċċaw letteralment ostaġġi tad-deċiżjonijiet li jieħdu Muscat u Neville Gafà fost l-oħrajn u Babela anki jekk ma nkludix lil Cardona fil-kabinett tiegħu lura fl-2020 issa spiċċa kostrett ibaxxi rasu. Dan l-istazzjon ħaw wkoll il-kummenti tal-Ministru Michael Falzon illi bil-mod tipiku tiegħu wera li jaqbel mal-kuntratt ta' Cardona fil-waqt li nfexx f'attakki fuq il-Partit Nazzjonalista. Tinkweta li l-Gvern Laburista jista' jittappan l-image tiegħu din id-deċiżjoni jew inti komdu bi Chris Cardona wkoll? Naħseb il-Ministru diġà rrefera u risponda tajjeb biżżejjed fuq dak il-kuntratt. Iva jew le komdu bi Chris Cardona fil-Ministeru tal-Edukazzjoni. Għamel autodialogu miegħek innifsek u hu risposti li tixtieq. Mhux tgħid li iva jew le komdu jew m'intix bi Chris Cardona. M'għandix inżid iktar. Chris Cardona kien ġimplikat mill-koħħu taħt ġurament fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia dan apparti kritika minħabba relazzjoni mill-qrib ma' Jorgen Fenek. Apparti minn hekk tqajmu dubji kbar dwar l-esperjenza neċessarja ta' Cardona fl-edukazzjoni u jekk l-eks Ministru tal-Labor ingħatax dan il-ġob biss għal skopijiet politiċi sabiex ikun il-bastun tas-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti.